Hawnhekk qegħdin ġewwa Ħaddingli fejn qed issir il-wirja kemm tal-ġmiel kif ukoll tal-ħalib, tan-naċ u tal-mogħoż. Għadna kemm lestejna l-ewwel kategorija tal-ħalib fejn inħelbu kemm il-mogħoż u kemm in-naċ u l-iktar bhima li tipproduċi ħalib ħadet il-premju bażikament. Tajjeb li nkunu nafu li Malta għandna r-razza indiġena kemm tan-naċ kif ukoll tal-mogħoż. Sfortunatament dawn il-bejjem qed jinqerdu, il-popolazzjoni tagħhom naqset drastikament u mnalla jkunu wirjiet bħal dawn fejn nistgħu naraw eżempji mill-isbaħ ta' din ir-razza indiġena. Kif nistgħu naraw hawnhekk warajna għandna 3 eżempji ta' mogħoż mill-isbaħ Maltin. Waħda mill-karatteristiċi kienet li l-Maltin kienu dak li nsejħulhom midlilin, il-pil twil. L-isbuħija tagħhom illi mżewqin ħafna l-wien kif qed taraw, rasa ħamra, rasa sewda, kif ukoll imtebbgħin, jiġifieri l-wien ivarjaw. U l-widnejn ivarjaw ukoll, kif qed taraw għandna l-eżempju tal-ilem ta' rasa ħamra, il-widnejn huma twal u mibrumin dak li nsejħulhom bil-Malti torka, widnej toro. Però l-widnej ivarjaw minnhom brażak, jiġifieri hemm ħafna termini minnhom qosri iktar garri, eċetera, eċetera. Però għandna wkoll rases oħrajn, jiġifieri rases kummerċjali oħrajn, fosthom il-mogħoż Ġermaniża waħda mill-iktar mogħoż famużi mad-dinja bħala razza kummerċjali, però għandna nkunu kburin li kieku mhux għar-raħħala dedikati tagħna Maltin tlifna r-razza indiġena ta' pajjiżna. Bħala statistika għandna madwar inqas minn 6,000 mogħoż ġewwa Malta, fi żmien il-gwerra kellna madwar anke 40,000 għandna dokumentat. Però l-popolazzjoni naqset matul iż-żmien taħt il-ħakma dewwiema tal-Ingliżi ġewwa Malta u sfortunatament illum bejgħet ieħor minn tal-inqas baqa' madwar 1500 mogħoż li nistgħu ngħidu huma indiġena Maltin.